Jiena fil-każ tiegħi il-gvern wera fiduċja kbira fija, fis-sens li jiena f'dan l-aħħar 3 snin irnexxieli ningħata 2 scholarships. Pajjiżi bħal Renju Unit fil-bidu tal-leġislatura tagħhom ta' David Cameron ħabbru illi kellhom sfortunatament jittriplikaw kważi r-rati tal-ħlas fl-universitajiet tagħhom. Hawn Malta, aħna mhux biss ma triplikajniex u ma żidniex ir-rati ta' ħlas, talli huwa l-uniku pajjiż fil-punent illi iħallsek jipprovdilek stipendju kemm jekk int fl-Emcast fil-Junior College fl-Università you name it biex inti tistudja. Il-gvern kif semmejtu qabel nieda ħafna affarijiet bħal micro-investment u microcredit fejn jgħinu l-business iż-żgħar biex aħna ninvestu iktar, biex inħadmu iktar ħaddiema. Illum il-ġurnata l-istess u il-Business First illi jaqgħad mal-50 sistema kollha f'daqqa fejn qed il-burokrazija u fejn inqataw ħafna ħela ta' ħin u l-ħin għalina huwa importanti. Kanna 3 onkoloġisti meraviljużi li talmu taħt il-gvern tagħna. Għandna wkoll nsellmilha minn hawnhekk konsulenta ġdida tal-palliative care fejn ikun hemm il-mart m'hemmx għax dak Labour u dak Nazzjonalist, aħna ngħinu u naqdu lil kulħadd. U dan kollu b'saħħa kbira ta' gvernijiet nazzjonalista.